L-attività fil-konvenji baqgħet b'saħħitha matul is-sena li għaddiet. Dan ħareġ minn ċifri maħruġa mill-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi f'Malta, l-MDA, li qalet li ċifri juru suq tal-proprjetà reżiljenti. Iċ-ċifri juru li l-att ta' konvenji għal xi proprjetajiet f'Malta u Għawdex żdied minn 15,266 fl-2024 għal 16,636 fl-2025, jiġifieri żieda ta' 7%. Il-valur totali tagħhom żdied ukoll minn madwar 5,000 miljun euro fl-2024 għal madwar 6,000 miljun fl-2025, żieda ta' 851 miljun euro jew 17% fuq l-2024. Il-kap eżekuttiv tal-MDA Leon Ketkuti qal li din iż-żieda hija xhieda li l-familji Maltin u Għawċin għadhom iqisu l-proprjetà bħala investiment fit-tul u li jrendi. Il-valur żdied, ovvjament, għaliex il-proprjetà komplet tola fil-valur tagħha, però rajna differenza wkoll fil-kampjamenti għaliex kien hemm numru ta' konvenji ġodda illi kienu jeċċedu rekors qabel. Dan ovvjament il-settur tal-proprjetà huwa investiment tajjeb li jiġi rikonoxxut mill-pajjiż kollu u l-aħjar forma ta' investiment li hemm għandna f'pajjiżna. Żied jgħid li l-assoċjazzjoni se tkompli timbotta l-riformi li jsaħħu s-sostenibilità fit-tul tas-settur, jippromovu żvilupp urban responsabbli, jipproteġu l-ambjent naturali, inaqsu l-burokrazija bla bżonn u jassiguraw suq ġust u bilanċjat tax-xerrejja, bijja u investituri. Huwa temm li diment li jibqgħu siru r-riformi fis-settur biex ikompli jkun wieħed trasparenti u ġust għal kulħadd, is-settur se jkompli bil-pass ta' tkabbir li rajna fl-aħħar snin.